Permezz ta' emails, chat rooms, komunitajiet virtuali u netwerk soċjali ħafna huma dawk li jispiċċaw għattaw ħiniet wal qudiem screen, jiċċettjaw ma' ħbieb u anke ma' barranin. Relazzjonijiet virtuali joffru iżjed anonimità u allura ħafna jħossuhom aktar komdi u liberi sabiex jesprimu ruhom. Il-kontroll fuq l-interazzjoni jiżdied iżda tiżdied ukoll il-probabilità li jkun hemm xi forma ta' erq jew gideb. Jiżdied ir-riskju li tesponi ruħek iżejjed u l-informazzjoni illi tagħti tintuża kontra tiegħek. Fil-bidu ħafna kienu jħarsu lejn ir-relazzjonijiet virtwali b'mod negattiv u bi ftit xettiċiżmu, iżda llum saru parti mir-realtà. Mawa News kellem il-psikologu Michael Gallia li qal li r-relazzjonijiet virtwali jistgħu ikunu pożittivi u ta' benefiċċju. Gallia qal li r-relazzjoni virtwali bħal relazzjoni fiżika tista' taħdem u dan dejjem meta r-relazzjoni kemm virtwali u anke wkoll fiżika tkun mibnija fuq l-onestà u rispett reċiproku u żewġ partijiet ikollhom l-istess aspettattiva u jixtiequ l-ġid lil xulxin. Tkellem dwar studji xjentifiċi minn psikologi Amerikani li jsostnu li relazzjonijiet virtwali huma ta' benefiċċju għal nies li jibgħatu b'mard bħal psikożi, tipi ta' ansjetà u depressjoni għax iħossuhom aktar liberi u inqas evalwati. Huwa saħaq li dawn ir-relazzjonijiet qed jikkaġunaw boundary issues. Huwa importanti u tajjeb li ninsistu li għandu jkun rispettat il-boundaries tal-persuna. Per eżempju, meta għandek relazzjoni professjonali bejn per eżempju għallim u student, jiena nemmen li wasal iż-żmien li jkunu ċarati dawn it-tip ta' relazzjonijiet għax mhux l-ewwel darba li jkollok studenti li jkunu qed jikkomunikaw ma' per eżempju għalliema fuq dawn il-mezzi u kif ngħidu aħna bil-Malti ma' żmien tidħol ċertu konfidenza li tista' wkoll taħdem kontra il-professjoni etika tal-għallim. Wieħed għandu jqis li dawn ir-relazzjonijiet jistgħu jkunu negattivi u jintużaw għal skopijiet ħżiena. Tajjeb illi jżomm quddiem għajnejh illi ma' min qed jitkellem mhux bil-fors u ta' dik il-fiduċja li jista' jafdah bajneħ magħluqa. Sakemm ovvjament ma jkunx qed jitkellem ma' persuna u li jafa sew. Meta int qed titkellem ma' xi ħadd li huwa pjuttost ġdid, wieħed irid iżomm quddiem għajnejh li jista' jkun hemm riskju u abbuż ta' poter. La riskju ta' abbuż jeżisti u qed għandu joqgħod attent u jieħu xi prekawzjonijiet.